Huwa inaċċettabbli li l-Avukat Ġenerali tibqa' pupazz tal-Prim Ministru Roberta Bela mela hija ngħinu l-Partit Nazzjonalista ħalli flimkien nirnexxu. Hekk sostniet ix-Shadow Minister Claudette Buttigieg fl-intervent tagħha waqt l-attività politika li saret illum fin-Naxxar fejn saħqet li l-flus tal-korruzzjoni jiġu mill-but tal-poplu Malti Wawċi u għalhekk huwa essenzjali li l-Avukat Ġenerali tippubblika l-inkjesta 17 Black. Kien hawn fejn ix-Shadow Minister ringrazzjat lill ex kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, lill-MP David Casa, lill-Avukat Jason Azzopardi u lill-ġurnalista Daphne Caruana Galizja. Saħqet ukoll li l-korruzzjoni brabta ma' 17 Black il-poplu Malti Wawċi qed iħallas fil-kontijiet tad-dawl. Itemmet l-appell tagħha biex kulħadd jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista. Huwa inaċċettabbli li l-Avukat Ġenerali qiegħda tilaba tal-pupazz tal-Prim Ministru. Huwa inaċċettabbli għalina li persuna f'din il-kariga tibqa' tilab din il-logħba kera. U Roberta Bela issa għandu logħba oħra kera. Qed jilaba issa mhux ta' min jaħsel il-flus, ma ta' min jaħsel il-memorja u l-istorja tal-pajjiż. Min-naħa tiegħu Shadow Minister Ryan Kallus fakkar kif l-ex Ministru Justin Caruana għax tkeċċiet mill-kabinet ta' Bela darbtejn ingħatat 11 il-ġob paga ta' madwar 500 euro kuljum. Però s-settur privat il-gvern ta' Bela ma għandux flus, dan kif kien hemm proġett li fih inħoloq programm biex l-intelligenza artifiċjali tgħin fil-problema ta' traffiku li dejjem qed tiżdied f'pajjiżna. Madankollu din l-idea ma jingħatax l-appoġġ għax jidher li l-gvern ta' Bela m'għandux fiduċja fis-settur privat. Aħna nemnu fikom, tibżawx tinvestu, tibżawx toħorġu bi pjanijiet. Aħna maħniex il-gvern laburista, aħna irridu nkunu gvern illi verament jemmen fikom, ser nimbuttawkom u ser nejnukom, għax meta tinvestu intom toħolqu xogħlijiet u xogħlijiet tajbin, mhux cheap labor. Kallus għamel referenza wkoll għat-tieni interconnector li se jkun qed isir fix-xhur li ġejjin u fakkar li dan huwa possibbli biss għall-Partit Nazzjonalista u l-viżjoni li kellu. Viżjoni li dak iż-żmien il-Partit Laburista kien jiddieħaq biha u kien jgħid li ma kienx proġett stabbli. Ix-Shadow Minister fakkar ukoll kif il-Gvern ħassa proġett li bih 100 karozzi tal-linja kienu se jibdew jaħdmu bl-elettriku.